persuna li bħal ħafna il-problema tal-biżejjed u mu torqod biha ta' kuljum. Tixtieq teħles minnha darba dejjem is-soluzzjoni mhix di toħra imma li tbiddel l-istil tal-ħajja tiegħek għall-aħjar. Ħu l-ewwel pass u ċempel issa lit-tim ta' Stellina's Lifestyle Changes. Stellina's Lifestyle Changes, l-aħjar mod biex tbiddel id-dera tiegħek. Mela, b'din is-taqsima bħal soltan il-qamija li Stellina, kif inti Stellina? Jina dejjem tajba hi. Kif mortu fil-fira? Aħna meta jkun hemm gathering, ovvjament inti dejjem se tipprova tgħin dak li jkun. U fil-fatt dawn l-events kienet event verament tajba u l-events huma aħna ta' min nirrakkomandawhom għax hemmhekk kunet nagħmlu free body fat testing li fil-fatt ġew ħafna nisa jirdew il-fuq minn il-fruħ biex għamlu għamlu dan it-test. U fil-fatt, ma l-ewwel il-telespettaturi se nagħmilhom offerta verament tajba. Inti qed tismana. Qabel dak it-telefon u ċempel. Għax illum se nagħmilek offerta li tiswa 69 le. Kemm? 96. Mela. 96. 96 euro. Għandi offerta likom 96 euro b'xej. Għaliex? Assentuk. Jekk tiġi, il-konsultazzjoni għandha valur ta' 40 euro hija kompletament b'xej. Se nagħtuk il-fettest, il-fettest huwa valur ta' 50 euro. Jekk iċċempel bħalissa dak il-fettest se nagħmluhlek b'xejn, jekk nura anke naqra ritratti anke tal-fira tal-konsultazzjoni tagħna tajjeb, il-konsultazzjoni kif aħna dejjem ngħidu għandha l-valur ta' 40 euro. Dak huwa waħed mill-konsultazzjoni li kellna ġewwa raħal ġdid. Il-lejla le, illum se nkun bil-Kirkara. Dik ġimgħa se nkun qiegħda raħal ġdid, se nkun qiegħda l-Inspire, se nkun qiegħda bil-Kirkara. Il-ġimgħa d-dieħla naxi ħamsa. Dak huwa l-fettest li se ntuk kompletament b'xejn. Dak għandu valur tal-50 euro. Jekk se ċempel bħalissa, issa dolt insej spjegana dak se jkun. U sentuk ukoll exercise session, kull min jiġi għall-konsultazzjoni, kompletament b'xej. Jiġifieri aqbad u ċempel, dak jiswa 6 euro l-exercise session. Għalhekk 96 euro. Eżatt, il-fettes jiswa 50 euro, it-tok 40 euro, 96 euro kompletament b'xej imma trid iċċempel. U t-tok se jsiru raħal ġdid. Bir-Kirkara, Marsa Skala, Is-Siġġiewi, dal-għodu konna l-Mellieħa, u issa se nkun qegħdin għawdex xi wkoll. Trid taqbad u ċempel issa għax inkella din l-offerta żgur li min tista' toħodha tajjeb u hija offerta li hija applikabbli għal kulħadd għal kull min jiġi t-tok tagħna. Qed tgħid kollha iva minn nisa u rġiel. Nisa u rġiel imma il-fat test nagħmluh biss Bir-Kirkara b'xejn. Għaliex? Għax ovvjament hemmhekk għandna r-riżorsi tagħna l-iktar l-huma qegħdin hemmhekk tajjeb. Jiġifieri inti li qed tismana, aqbad dak it-telefon u ċempel għax għandek dak il-fettest kompletament b'xejn plus dak l-exercise u plus it-tok. Illum għandna suċċess. Suċċess li jiena gburija ħafna ħafna. Għaliex? Għax huwa suċċess li beda minn hawnhekk, minn fuq dan il-programm. Tiftakru ftiċċurilu, ftiġġimati lu kont qed tilkom isma' ara kux tixtieq tinnomina xi ħadd, jew tixtieq tinnomina lek innifsek. Biex inti kollok trasformazzjoni b'xejn. U għedlek, jekk inti persuna li ħadd iżżewweġ, sewwa? Arus, l-arusa. Tajjeb, ejja t-tok, għajdinna għalfejn inti tixtieq, sewwa, li tkun inti nnominata, u fil-fatt illum għandna r-riżultat. U għandna s-suċċess ukoll ta' persuna li ħadet dik il-trasformazzjoni. Nixtieq nuri ma l-ewwel ir-ritratt ta' Marija. Marija tajjeb, alright, ftit ġimatilu, dak it-tieħed eżatt qabel Marija bdejt il-programm tagħna. Dak mhux ritratt ta' Marija ta' xi sentejlu jew tliet sejlu, eżatt qabel ma bdejtu dik il-programm. U qed taraw il-Marija qabel ma ġiet tat-tok tagħna u qed taraw il-Marija llum. Sewwa, x'tilfet issa Marija? Marija tilfet 7 kilo sa xaħam ftit ġimgħat biss, ġifi tmien ġimgħat biss. Proset. 7 kilo sta' xaħam fit tmien ġimgħat biss. U Marija se tiżżewweġ darwat. Marija diġà. Meta se tiżżewweġ, Marija. Ġunju li ġej. Ġunju, vera dal-waqt mela. Il-Marija xtaqet li hija meta tmur għat-tieġ tagħha, tkun tidher l-aħjar li tista' u ma titinna dik in-nominazzjoni, aħna mela offert oħra. Ej isma' dan kittok u jekk inti wkoll tixtieq li tkun nominat għal trasformazzjoni b'xejn, din mhijiex kompetizzjoni. Min issa nażlu qed rendim, ħanaraw kull min jixtieq li jieħu trasformazzjoni b'xejn għax jistħoqlu. U Marija kien jistħoqilha ħafna, ħanispjegaw naqra fejn kien jistħoqilha. U jekk kien trid tagħmel bħala, kull ma trid tagħmel hija dik it-tok, ġib karta. Sewwa iktibilna erba' tiklim għalfejn inti tħoss li għandek jisħoqluk din it-trasformazzjoni kompletament b'xejn li qed tiġi offerta minn fuq dan il-programm biss biex titaqbad issa u ċempel għax aħna niċċekkjaw li dik il-persuna li attwalment ikolla nomination trid tkun ċemplet minn hawnhekk. Raqbad u ċempel. Mela Marija, inti x'ġelek taqbad iċċempel u tikteb. Mela, naħseb bħal kulħadd provajt ħafna dieti, dejjem bil-ħaxix saret żwekk. Bdejt nara n-nies jonqsu u n-nies ikbar minnu tal-età tiegħi u speċi tħajjart u għad issa fejn nipprova, nipprova di wkoll. U r-riżultat? L-riżultat minn ħosni tajba kif bdejt ngħid doltin għatlu dari m'għadux xuġani, naħdem si attwal bil-wifqa. Għad najt ma s-iġkun bil-pis, għas għandi 26 sena. Muxek?
Imma... Imma aħna namlu għaċara, aħna ma nixħed nejdu lek ismajk inti tiġi il-ċizmu tagħna ħad naqsu lek l-ġew f'darek, imma nixħed idolti hawnhekk jispjega. B'termi mediċi, għaliex jekk inti ikollok forsi ikbiżejjed jista' jkun ikollok x'imkien qed jugġek. Meta inti qed iġġorr il-piż tiegħek għal tul ta' ħin, sewwa jista' l-muskoli tiegħek jgħajjew iktar malajr. Ri anka jekk il-muskoli tiegħek huma aktar dajfi, hemmhekk għandek iktar ċansi huma ħatajja wara speċjalment ġurnata. Tuża daw l-riet kunet toqt bil-jifqa. Vija kinti tnaqas il-pistijak normali ta' meċ taħmel, inti ovvijament jista jajnek biex inti il-pistijak ikollok inqas pressjoni fuq il-muskoli u bekk mod ċentifiku nistgħu ngħidu li inti tista' wkoll tħossok aħjar. Dik l-ewwel waħda. Issa nafu li Marija qabel ma ddeċidiet li tagħmel din għax għandna rajna sew in-nominazzjoni ta' Marija, Marija għaddiet minn ħafna wkoll. Għax Marija għajdin naqra l-istorja tiegħek. Sfortunatament kont ġejt wled bħal ħafna tfal li nkunu naqra overweight, mhux naqra ġifi nkunu overweight. Jiġifieri. Mhux xkont tgħaddi dak iż-żmien ma mori. Kienet kera, ħa ngħidu hekk. Kadek tifla, tibda tgħid possibbli. Sitwazzjoni kera ħafna. L-iskola, ġifieri. Kif affettwatek? Le, affettwatni self-esteem jitbaxxilek, għalkemm dejjem kemm il-ġenituri tiegħi jippuxjawni, imma still xi kultant, mhux għax ma nisimgħux minnhom imma l-ħbieb. Kienu importanti. Iġifieri kienet sitwazzjoni kera li jiena kont minflok ma nikolx matul il-ġurnata u nqum bil-lejl biex jimna li ħadd ma tjarani nikol bil-lejl. Iġifieri imma. Kienet saret kważi problema din. Hija, problema kera ħafna. Li llum nirrealizzaw. Tikolx quddiem in-nies. Eżatt. Ara kemm huwa importanti, inti li qed tisma'na, forsi inti li għandek it-tfal ukoll. Kemm huwa importanti li inti tħossok tajjeb, li inti teduka l-itfal tiegħek b'mod tajjeb. Aħna li qed ngħidulek ejja sma' dik it-tok li għandha valur 40 euro jekk int se tiġi bħalis se kompletament b'xejn. Ejja għamel dak il-fettest. Dak il-fettest se jagħtik naqra idea ta' fiex inti ħajjispjegalna naqra dolti se jagħmel dak il-fettest u sentuk exercise session kompletament b'xejn. Jekk tidu neġnoru dak ir-ritratti, it-tok tagħna mhijiex tok xjenza, m'għandekx xi tok ta' xjenza kbira, m'għandekx bżonn tkun mort università biex tiġi tismagħha u tifhimha, it-tok nagħmluha jiena għandna persuna oħra wkoll li qed tgħinha b'dal-aħħar dan it-tok tagħna, hija xi ħaġa illi verament se turik. Dak il-fettes huwa dan li din-magna qed noruk. Ejja ċempel issa ħalli tiġi tagħmlu għandu valur tal-50 euro. Dik hija Marija. Marija li mbagħad għax hija bdiet il-kors tagħna ovvjament it-test li aħna nagħmlu li nużaw il-fettesting waqt il-kors tagħna huwa kollu bil-Futrex li hija waħda mill-iktar sistemi sofistikati fid-dinja. Imma inti l-ewwel pass li trid tagħmel huwa li tiġi tisma'. Jekk mhux għalik, għallu lidek. Għax jekk inti tafx ċista tagħmel biex tgħin lillulidek hija xi ħaġa verament tajba. U nifsa nagħmel offerta oħra. Min qed jismana u jiġi ħandu dal-offerta kollha u ġib tifel jew tifla miegħek, aħna se nagħtuk guidelines b'xejn. Ma kull persuna li tidħol fuq kwalun programm tagħna, ħantu guidelines kompletament b'xejn għat-tfal tiegħek, miex dieta, it-tfal ma nagħtux dieta, imma n-nutritionist tagħna. Rakkomandazzjonijiet bil-miktub biex inti tkun taf naqra bħala idejat għall-familja tiegħek. Ġifieri li qed nagħtuk verament dawn l-offerti uniċi li qed nagħmluhom fuq dan il-programm biss tajjeb. Ġifieri issa trid taqbad tiċċempel għax inkella żgur ma se jkollok dak is-suċċess. Marija diġà kellha suċċess. Marija se tiżżewweġ f'Ġunju fl-erba' 14. U se ġibinna r-ritratt tagħha. Marija diġà tilfet 7 kilo sa xaħam. Ħanerġu nuru dak ir-ritratt ta' Marija. Marija illi sa ftiġġi ma tilu ma kienx kuntenta biha nnifisha. Kienet sabiħa xorta ta' għax aħna di importanti ħafna. Ma ngħidux qed ngħidulek le għax hekk u għax hekk. Imma Marija x'taqgħet tħoss aħjar. X'taqgħet tidher l-iktar l-aħjar possibbli għal dik il-ġurnata verament speċjali. U jekk inti qed tismara, inti tista' tkun bħala wkoll. Nixtieq nuri bħal soltu karażol. Dawk il-ftit nies li tbidlu, dawk in-nies illi ħadu dik il-pari li aħna qegħdin ngħidulhom u ġew ġimgħa wara ġimgħa hawnhekk naraw naqra dak l-effett tagħhom. Tlaqna? Naruħ? Ejja nibdew. Nibdew dejjem b'Ember. Iva, leġa' ġiet Ember fil-fatt rajtuha wara dak diversi xogħli attwalment ilha l-ispiċċa dik li importanti. Marija hawnhekk mhux qed tagħmel dieta, Marija qed tbiddel l-istil ta' ħajja tagħha dejjem. Qed naraw lill-Ember li tilfet 10 kilo sa xaħam, imma Ember żiedet ukoll 5 kilo sa muskolu. L-iktar ħaġa importanti, ġuli li ġiet in-nas sa tfajla. Tajjeb hija tfajla ta' ġifieri, 10 kilo żoffet u żiedet ukoll il-muskolu. Katja li tilfet 15 kilo ta' xaħam. Int tista' tkun bħala jekk taqba' dak il-telefon ċempel biss imma għandna hawnhekk għandna lil norma li dil-ġimgħa dal-weekend għamlu il-maratona kien hemm xi maratona hi t-tifla u r-raġel tagħha wkoll. Qatt ma kienet tiċċaqlaq hawnhekk għandna Marija 15 il-kilo ta' xaħam. Hawnhekk għandna lil Tania 25 kilos, 25 kilo ta' xaħam, 20 ġimgħa biss, Karmenu. Il-bira ġab qalziet orjunna.
fejn u jidħolu persun oħra. 35 kilos of fat tinqas minn 24 ġimgħa. Hawnhekk għal l-Albert, Albert 16 kilo ta' xaħam. Tajjeb, Albert huwa naqra iktar minni tampari. Il-mara tiegħu wkoll l-istess, 11 kilo ta' xaħam 24 ġimgħa. X'qed tistenna? 2-1-6-7-8-4-5-6. Martes, ħa neġġuġibu għal Martes ta' għax Martes reġgħet bidlet minn tom se tagħmel. Iktar minnek. Romina reġgħet il-fett 3 kilos oħra, 16 kilo, tajjeb, għandna raġel tagħha, George. George li issa sar imur b'dik ir-rota kemm hu kuntent. 20 kilo ta' xaħam, tajjeb, għandna wkoll lil Jet. Josette li minn dak iż-żmien u kol bidlet għax tilfet ħafna ta' 11 kilo ta' xaħam. Rodrik, sowa is-sidku ta' raħal ġrid, tajjeb tagħna, il-ħabib tagħna 11 kilo ta' xaħam ukoll. Hawnhekk għandna lil Josephine, oħt Carmenu, 24 kilo ta' xaħam fuq 20 ġimgħa. X'int tistenna? Tista' titbiddel int ukoll Jane ta' 70 sena, all right, 11 kilo fuq 20 ġimgħa. Kanna wkoll il-futboler tagħna tajjeb li jismu x'ismu bħalissa. Jonathan, 16 kilo ta' xaħam fuq 20 ġimgħa biss. It-tifel ta' Tania. Għandna wkoll il-Chris, 15 kilos of fat biss 20 ġimgħa, wieħed wara lieħor. Jerry, all right, wieħed mill-ikbar suċċessi. Baqa' nieżel dak issa wasal 40 kilo fit 28 ġimgħa. Hawnhekk kellna il-Dolores 24 kilo fuq 20 ġimgħa. Ajjejt, suċċess wara lieħor u dawn huma xejn, dan huma biss ftit mis-suċċessi. Marija, 70 sena wkoll, 11 kilo ta' xaħam fuq 20 ġimgħa. Tajjeb, hawnhekk ċali li tilef 21 kilo fuq 20 ġimgħa u xtara l-bicycle. Tajjeb, u kien ħalef li qatt mhux se jiġi jagħmel exercise. Kemm iktar nies, il-ġimgħa li għaddiet kellna lil Lembel, ta' qabel kellna lil Debora si, li qatt iridu naġġornaw. U barras dawk hemm mijiet u hemm kważi eluf oħrajn. Int tista' tkun wieħed jew waħda minnhom l-ewwel ħaġa li trid tagħmel huwa trid taqbad iċ-ċempel. Dak il-fettes sehem lilhom. Naħseb dak il-fettes ħajkun l-ewwel indikazzjoni. Fejn inti tibda taraf kemm vera għandek bżonn li inti tibda forsi tagħmel dik in-naqra żgħira tibdila għax hu jgħidlek indikazzjoni kemm inti għandek percentax ta' xaħam ġoġ ismek kollu. U jagħtik il-percentax ta'? Percentax ta' ġisem ta' xaħam ftit żgħira kemm għandek muskolu u anke l-ilma. Jiġifieri dan huwa test li qed nofruh kompletament b'xejn għandu valur ta' 50 euro jekk inti ċempel bħalissa huwa kompletament ġej. Ħanna ġandu fuq Marija. Marija tilfet iktar minn dan. Ma nafx fejn suppost qed norih, tajjeb, all right, dana huwa kemm probabbilment dak li qed tiġġorr inti. Dan huwa dak li kont qed inġorr jien, tajjeb, jien kont qed inġorr kważi erba' minn daw żejda. Anki dajer jieni, aħseb wara, taf xejduli meta jiġu. Jgħiduli jaqtqażżizna b'dak ix-xaħam, imma aħjar inqażek jekk milli trid toqgħod tiġġorru, dak qed imdellek mal-ġisem tiegħek kollu jekk huwa żejjed. Mela immaġinak kif qed tħossok kull darba se titla' dawk it-taraġġ, daka qed iżommok id-demm tiegħek flok qiegħed iddur mal-ġisem tiegħek komdu qed isib dak kollu fin-nofs. Immaġina kieku teħles minnu, ara kif il-ġisem tiegħek tieħu tħorruh, tħossok b'iktar enerġija. Ejdinna naqra fuq l-enerġija. X'tgħidilna? L-enerġija sa f'sens ħafna ħjar, qabel dejjem wara x-xogħol imur fuq is-sufan. Dejjem. Rid ikun tajjina wkoll. Iviva. U qed tinna x'kont tgħidilhom in-nies meta jiġu l-ħanut tiegħek? Meta jiġu l-ħanut issa jibdew jaraw id-differenza, jibdew minnhom anke reps għandu ħobs mhux ħaxix u tiġi biss. Inti qiegħda tiekol kont tiekol daqs kemm qed tiekol issa? Le, infatti meta hawn id-dieta dim issa nonqos gurbi għandu kemm għandix nikol. Qed tisimgħu, all right, waħda wara l-oħra, ġimgħa wara, u xorta mhux konvint in-nies għax intaqgħu miegħi imma jien nikol, anki jien nikol, tiċċajta x'nikolx u inti Marija tiekol. Tajjeb, jiġifieri hija importanti ħafna bil-ġuħ żgur mhux se toqgħod. Aħna qegħdin raħal ġdid bil-kirkara, Marsa Skala, is-Siġġiewi, il-Melliħa, għawdex inħabtulek il-bib, kien hemm wieħed fuq fid-din il-gathering li kien hemm dal-weekend, għalli f'qajt lit-television tgħidilna, għalli ma tistax ma jsikkun li ma niġix, għalli ħa niġi għażgur li se tgħidli xi ħaġa għandu il fuq minn 70 sena. Illum ġiet waħda ta' 85 waħda mit-Toksana, għandek 12 sena, għandek 50 sena tista' tiġi tisma'. Ħa naraw nara għandi filmat qasir ta' Jane ta' 70 sena. Jane tilfet iktar minn dak li qed taraw hemmhekk għax komplet sejra. Nista' narah malajr kull ma fih huwa minuta u nofs tajjeb li dak il-filmat, sorry, li mhux ta' Jane għandna, ta' David Santillo, sorry, David Santillo tilef 35 kilos. Biss naqra iktar minn 20 ġimgħa araw suċċess kbir ieħor, suċċess li tista' tkun int ukoll. Jena David Santillo, għandi 35 sena, kont niżen 128 kilos u nqas 35 kilo. Dan għamiltu fuq 20 ġimgħa wara li segwejt il-programm ta' Stellina u t-tim tagħha. Qatt ma mmaġinajt li dan għamil da' suċċess kemm jien, kemm il-mara, kemm it-tifel nqasna. Jiena segwejt il-programm mill-bidu
ma kienx daqshekk diffiċli li nagħmel da suċċess. Mela bil-ħajja tiegħi kif inhi busy. Xorta nixxi li nsegwi dan il-programm u nsib il-ħin biex inbiddel il-ħajja tiegħi. Min-naħa tat-tim ta' Stellina ħassibu support żgur, ma kellix problema dejjem ċempiltu dejjem għenewni. Aqdu t-telefon, ċemplu, ħalli jkollkom suċċess bħalma minn tiena. David, sewa, huwa jqassam il-ħalib u għandu ħanut. Tista' timmaġina kemm għandu x'jagħmel. David u l-familja tiegħu bejniethom 4 nistilfu 70 kilo f'20 ġimgħa. Issa jekk dak mhux suċċess, ma nafx x'inhuwa suċċess. Nixtieq nerġa' nuri dak ir-ritratt ta' Marija, Marija li deġa tilfet 7 kilo sa xi ħam fi 8 ġimgħat biss. Marija illi ġiet nominata għal dan il-programm. U fil-fatt Marija għadet din iċ-challenge daħlet biha bruħa u ġisima għax Marija qed ikollha suċċess kbir, għax Marija se tiżżewweġ f'Ġunju u se tiżżewweġ f'dik il-libsa li hija dejjem xtaqgħet. Issa l-libsa se tagħmel jekk tonqos iktar. Le ma pruvatix, vera? Ejdina nara se nagħmlu. Għattilom, infatti, għax huma jgħem kolli batu l-emails u l-ċemplu, jibatu l-SMS biex na kif jensejra. Ġivin ti għandek support mit-tim tagħna? Iva, min jgħid li m'hemmx. Għax ikun suppost darba fil-ġimgħa, imma anke ġieli tliet darbiet batuli u għattilu xeraw kif dik hija importanti ħafna jekk skont il-persuna, jekk inti għandek bżonn ċertu ammont ta' support, ana nippruvaw nagħtuk mill-aħjar li nistgħu. Għax għandna din importanti. Din hija xi ħaġa individwali. Inti m'intix numru person oħra le inti għalina hija inti. Inti bit-tajjeb bil-dak li affarijiet bil-problemi forsi li tħoss li għandek, aħna lina qegħdin hemmhekk biex ngħinuk dejjem on a one-to-one basis. U dik il-libsa. Issa għattilhom li tmur nippruvaw hekk u ħajtun il-full support. Ħanagħtu għana qari iktar spinta tajjeb, għax ovvjament nixtiequha xorta kif innisejra dira sejra tajjeb ħafna, imma se niffukawna qari iktar fuq dak li tixtieq hija meta se tmur tipprova t-tieġ. Tleġimgħat oħra dimgħu nippruvaw dik il-libsa tat-tieġ. U kalla jrid f'Ġunju se tibatilna ritratt li għalija żgur għandendlu tajjeb ġo frame u se nożżu ħafna. Issa terġa' tiġi Marija ta' żgur. Mela jew qabel eżatt it-tieġ jew hekk tiġi magħna żgur. Għax u għandna xi ħadd ieħor li konna nnominajna fuq il-programm ġej ukoll. Għax għandna il-bedit tagħna inwet u jekk jiena qed lek isma' ħa nominaw mhux noqgħod inpaxpax fil-vot. U qed nerġa' ngħidlek. Ejja, jekk inti tixtieq tinnomina xi ħadd jew tixtieq tinnomina lek innifsek, ejja isma' tok. It-tok għandha valur ta' 40 euro jekk kien se ċempel bħalissa jab xejn. U se nagħtuk ukoll, tajjeb, free fat test. Dan it-test li forsi jagħtik xi naqra indikazzjoni, xi naqra qata wkoll forsi, imma importanti li toħodha dik il-qata biex taffix inti tara l-persentaġġ ta' xi ħam għax tista' tkun tiżen 50 kilo. U xorta għandek livell qawwi ta' xi ħam, ix-xaħam iż-żejjed huwa tajjeb għal ħadd. Mela jara fiex inti, it-test isiru biss ġewwa Birkirkara. Dan jsiru qabel il-konsultazzjoni u meta tibbukja t-tok, kull min se jiġi għat-tok, minn fuq dan il-programm biss imma ħanatuk free exercise session ukoll. Ġifieri m'għandek l-ebda skuża biex inti ma titbiddix. Valur ta' 96 euro. 96 euro għalik biss illum biss jekk inti ċempel. Il-lezzjonijiet tinsiex u l-ikliet. Eżgur, mela, aħna għandna wkoll għax ma nofrux dejjem qegħdin nippruvaw ngħidu l-offerti. Allura, mela jekk qed nofrulek l-ikel, jekk inti għandek bżonn l-ikel li niġbulek id-dar, qed nofrulu 8 frozen għal-valur ta' 25 euro. Inġibuhom lok id-dar, inkluż fihom għandek 8 klit, tajjeb. Jiġifieri verament offerta tajba li bihom forsi jekk inti għandek ħafna xtaħm. Aħjar flok tikol xi ħaġa tal imbarazz għandek xi ħaġa fil-freezer, ħrixta f'ġiex minuti seħħanta u għandek l-ikla lista. Dik hija l-ewwel offerta li aħna għandna. Plus ukoll qed nagħmlu daw il-cookery classes, healthy eating se jrintajb immess, ibbukjaw ħafna u ħafna nies u dan hawnhekk għandna l-chef Peter Aquilina, tajjeb, u f'dan din l-offerta għal 50 euro se nagħtuk 5 lezzjonijiet tat-tisjir, issir il-kċina sa jar dak il-ħin, se jtik ir-riċetti biex toħodhom id-dar, jiena hemm xi ħadd li qed imur, ġifieri għandna ħafna mhux ħadd li attwalment jgħinu biex insajjar. U qed issajjar li affarijiet tajbin. Jiġifieri jekk inti wkoll tixtieq 50 euro għandek 5 lezzjoni ta' tisir, tibgħu tiċċempel. L-aħħar appell lilek il-min qed jismana. Idhom biex iċemplu u jippruvawha għax tinbidillek ħajtek litteralment. Mill-lejl? Mill-lejl għan-nar. U it-tok hija importanti? Ħafna importanti għax bla ma trid tibbustjak u tħossok guilty tal-li kont qed tagħmel u tħossok imbagħad ħafna aħjar. U ġifieri inti ma kont qed tagħmel dak proprjament l-oppost. Ma kontx qed tiekol inti. Ma kontx qed niekol u nagħli qed nagħmel xi ħaġa tajba ġifieri. Mentri issa qiegħda tiekol ġifieri qis min qed jismana qabdu ċemplu issa 2167856 huwa l-unika numru li għandek bżonn jekk inti tixtieq trasformazzjoni darba għal dejjem. Insa d-dieta, id-dieta ma taħdimx. Trasformazzjoni, lifestyle change, dak li għandek bżonn.
Għajim, grazie għafna Stellina, nawguraw għafna Nil-Marija, grazie għafna Dolten tal-li kont Malta, u grazie għafna li t-team kollu tijak, il-li ovvijament kunu għattatu s-sabu. Kwasi 40 wasanna, all right, nil-ingrazja kom minn qalbi. Għajim, importanti li ċemplu tużaw dak il-numru bil-għal għalli t-morru t-simaw il-konsultazzjoniet li jisiru f'ħafna partijiet differenti ta' Malta, u ġvera Stellina. Grazie għafna lilek u grazie għafna Stellina's Lifestyle Changes. Success, success u aktar success. Dal-aħħar xhur, it-tim ta' Stellina's Lifestyle Changes hemm lill-mijiet ta' Maltin u Awċin ibidlu l-istil tal-ħajja tagħhom. Tixtieq ikollok dak is-suċċess int ukoll? Għamel dak l-ewwel passu ċempli n-nisa. Stellina's Lifestyle Changes, l-aħjar mod biex tbiddel ħajtek għall-aħjar.